Botta u risposta ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba 53 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Oriġinarjament llum kellna l-pjan li nibda niddiskutu il-logħba bejn Inter u Juventus, super sfida ta' nhar il-ħadd li ġej. Se niddiskutuha din is-sfida u għandna programm li daqs spajda jistennikom illum fuq din il-logħba, biss aħbar li si uffiċjali u li kienet ilha tfaqqa minn dalgħodu. Il-Ferrari akkwistaw lil Lewis Hamilton għall-istaġun 2025 u kif qegħdin taraw miegħi għandna lill-kollega ta' Dipartiment tal-Formula 1 Andrew Zarb fejn se nagħmlu l-ewwel parti niddiskutu naqra din l-aħbar u mbagħad għandna l-mistednin Chris Klima u Roberto Chiappa li magħhom ħanitkellmu fuq Inter Juventus ukoll għall-parti tal-futbol u mbagħad jingħaqad magħna l-mistieden residenti fejn fuq il-programmi tal-futbol għaliex għandu wkoll mistieden residenti fejn tidħolu l-programmi tal-Formula 1 Roberto De Brincat. Infakkarkom ukoll min jixtieq jintervjeni is-sezzjoni tal-kummenti diġà qiegħda miftuħa, Andrew naf li ma tantx għandek ħin magħna llum u nistgħu ngħidu hekk dalgħodu faqqat il-bomba ta' Hiroshima. Iva, u aħbar li ħasdet tista' tgħid id-dinja tal-Formula 1 kollha kif nafu Hamilton ser ma' Ferrari għas-sena d-dieħla in case li forsi da għandek xi ħsieb għala tabbret issa tant tard dak huwa minħabba l-fatt li Ferrari hija listed fuq l-Stock Exchange ta' New York u rridu l-announcement li ssir wara nofsinhar x'tinsix li bħalissa l-Amerika New York isom it-3-5. L-aħbar naħseb jiena iktar hija move li tagħmel sens għal Hamilton milli tagħmel sens għal Ferrari kolli ngħidilkom id-dritt. Naħseb Hamilton m'għandux wisq xi jitlef biha għax ngħiduha skużawni. Kif inhi Hamilton għandu 7 titli fil-Formula 1, 103 rebħiet, kiseb dak kollu li hemm x'tikseb more or less fid-dinja tal-Formula 1. Għalih imur mal-Ferrari tista' tgħid ħolma, a dream come true, tista' tgħid tara minn dak l-aspett. U il-ħaġa hija din jekk jirnexxi u jirbaħ kampjonat ieħor jgħid kiseb it-8 titlu jkun u dik tkun tfisser rekord iżda jekk ma jirnexxix probabbli jirtira bil-kwiet Hamilton u ħadd ma jitkellem fuq falliment mal-Ferrari iżda fuq karriera twila prestiġjuża tal-Formula 1. Infatti kienet l-ambizzjoni tiegħu wkoll li xi darba isuma l-karozzi l-ħomor is-surwiċ, biss ma nitolbok tneħħi naqra l-kappell tal-opinjonista issa u se nlibislek il-kappell ta' supporter tal-Mercedes. Tgħid li xi ma ħadtix ħażin l-aħbar. Taf li ma tantx temminni mhux ħażin daqskemm forsi skantajt iktar milli forsi tgħid li iddispjaċini. Ħanajdlek, il-ġurnata kienet se tasal, eventwalment li Hamilton kien ħajitlaq ma' Mercedes, ma stennejtix tiġri kif ġrat, imma il-Mercedes irrid jibda u fil-verità ilha hemm forsi dis-sitwazzjoni irrid jibda jsir it-tim jevolvi għal wara Hamilton tista' tgħid hekk, jiġifieri dan kienx issa sen oħra
it was probably going to happen anyway, jekk nkunu onesti sa ċertu punt. Ara minn daqshekk forsi minix daqshekk. Jien napprezza ħafna dak kollu li kiseb mat-tim tal-Mercedes huwa leġenda tal-tim. Kiseb 6 titli u it-tim jikseb 8 titli fuq xulxin. Jiġifieri da sewi kbir ħafna ma leġendarju għal dan it-tim imma ngħiduha kif inhi wkoll. Hamilton is-sena d-dieħla jagħlaq 40 sena. Ħajibqa' għal dejjem żgur li lew. Alonso ta' 43 għadu jitla fuq il-podium fil-fatt. Hemm għadu Antonello. Huwa wieħed mill-ewwel sewwieqa favoriti li jiena qatt mal-Mercedes flok Hamilton. Fuq hekk minix naħseb għadu kmieni ħafna biex ngħidu minnu favorit imur floku. Mercedes għandha deċiżjoni serjissima x'tagħmel issa għax għandha staqsi li nfisha hiex lesta u naħseb hija d-deċiżjoni li tittieħu anzi. Tistaqsi li nfisha hiex lesta tibni it-tim madwar George Russell. Jiena nħoss li hija deċiżjoni li trid tittieħed. Iva, it-tim irid issa jinbena madwar George Russell wara li Hamilton issa se jżarma u se jdabbar rasu biex imur mal-Ferrari għas-sena d-dieħla. Jiġifieri minn daqshekk naħseb illi iva. Naħseb jiena fejn tidħol tinisewwieq bla ma ngħidu isem konkret. Naħseb jiena d-deċiżjoni hija din. Mercedes trid tibni t-tim madwar George Russell. U trid xi ħadd li probabbli tieħu xi ħadd li għandu l-esperjenza fil-Formula 1 u proven. Imma li dak li faċilment forsi it-tim jista' jeħles minnu ma jkunx daqshekk marbut għal pereżempju 5 snin oħra jekk ngħidu hekk, xi ħadd iktar stop gap biex ngħidu hekk. Tista' serraħ rasi Boldiri. Jien hekk ngħid personalment inkella dik hija t-triq l-oħra li jridu jagħmlu, jgħidu Mercedes mhumiex konvinti li George Russell ħajkun dak it-team leader wara Hamilton li jien ma naħsibx li hu l-każ, ħajkolli nkun sinċir. U mbagħad kważi f'dak il-punt anke probabbilment ma ssirx kieku jien minnhom mbagħad jekk jieħdu deċiżjoni hekk jagħmlu minn kollox biex iħajru Max Verstappen fit-team if they're going to go down that route. Jekk ħajmorru għal dak it-triq, għax sinċerament ħadd issogra hekk. Jien sinċerament ħammur lura għal tluq ta' Hamilton mal-Ferrari issa, mill-lenti tal-Ferrari jien m'iniex konvint li għal aħjar move għalihom, sinċerament. Is-sewwieq fenomenali, tifhimniex ħażin, sewwieq nafu xi sarraf dan l-isport, iżda riskju huwa dan. All right, jista' jmur tajjeb magħhom, irebħilhom kampjonat, ikollhom prestiġu kbir jekk jirbaħ 8 kampjonat dinji magħhom, iżda jekk le. Hija aktar falliment tal-Ferrari milli għal Hamilton. Il-Ferrari ħadd tidher kera fuqhom jekk Hamilton ma jirnexxix magħhom għax jgħidulek ippruvajna minn kollox, ma rnexxilniex Lewis Hamilton. U wara kemm ilhom snin twal ma jirpu l-Ferrari f'dan l-isport, jiġifieri jekk. Dis-sena ħajtlu fi 17 il-sena. Kumment li rajt fuq Sky F1. U anke kumment li tkellimt ma' diversi supporters tal-Ferrari llum fuq din il-bomba kien ikun iktar li għal-Ferrari. ħanuża il-kumment li qalu l-Sky tal-Italja. Iva, mela le. Illi marru għal Adrian Newey milli marru għal Lewis Hamilton. Taqbel ma' Andrew. Dal-statement. Potenzjalment iva, ta' il-ħarġi Newey. Jien ma naħsibx li ħajruh imur hemm, to be honest. Għalija hawnhekk Ferrari għandha żvantaġġ kbir fej insa sewwieqa
Fej jidħol team personnel pa' Newey, team principles u da, ma ninsewx li l-Ferrari miex ibbażata ġor-Renju Unit. Palma hemm ħafna timijiet. Dik għalija ġajja żvantaġġ fej tidħol li ħajru l-aħjar inġiniera, team principles u forsi dawn l-affarijiet. Fema tiegħi ġa għandek naqra żvantaġġ u jien ma ħox li ħajru lil Adrian Newey. Adrian Newey nafu x'inhu jagħmel palissa ma' Red Bull u ħajkun immotivat għal snin li ġejjin, jien m'għandix dubju minn daqshekk. Jiġifieri għalija vera tagħmel sens kieku marru għalih, għax forsi setgħu jibnu xi ħaġa longer term. Imma jiena nħoss li finalment hija kwistjoni ta' disprament mill-Ferrari din il-move għal Hamilton li ngħiduha kif inhi Antonello ilhom 16 sena ma jirpu titlu kif qed tajt dis 16 sena bla ma jkunu repu la kampjonat tas-sewwieqa u laqas tal-kostrutturi. Allura ngħiduha kif inhi f'dan il-punt jgħidulek nieħdu sogru l-Ferrari tista' tbattihom, tista' tippremjhom, imma jekk tmur hemm riskju kbir li ma jirnexxix u il-big loser jekk ma tirnexxix dil-move mhux Hamilton imma huwa l-Ferrari. Mela, nsellem il-mistieden resident tal-programmi propja tal-futbol tagħna Roberto De Brincat li daħal qed jitluna xi messaġġi wkoll li ħanaqra iżjed tard u mbagħad nitlu għal Inter Juventus. Għandu l-aħħar domanda qabel ma nafx hemm xi kummenti trid taqrom forsi nirrispondi għalihom laqgħin fix-xena. Li hemm messaġġ kumment wed ta' Dion Borch li l-Ferrari b'din l-aħbar akkwistaw 4 biljuni fil-stock market. Fil-share price, iva dik rajt jagħmlu żieda. Oliver Farrugia tgħidilna li l-Ferrari aħjar investew Verstappen għax l-aċċar kampjonat li għandu Verstappen ikbar minn ta' Hamilton. Jien kont se nsaqsik domanda Andrew qabel ma nħallik. Fejn se tpoġġi lil Charles Leclerc din il-mossa? Mela, ħanibda nirrispondi għal dik il-kumment li għamel it-tieni persuna nsejt x'ismu palissa. Oliver? Għal-kumment ta' Oliver. Jien ikolli ngħid u sa ċertu punt di għandha overlap ma' Charles Leclerc. Jiena hija biex iddeċidew imorru għal Hamilton. Jiena hija personali nara bħala ċerta nuqqas ta' fiduċja f'Leclerc. Ikolli nkun sinċir. Alla faċċa tal-kummenti tal-predestinato. Biex iwassalhom għal-kampjonat jiena kif nara jien. U għalija jekk ħajmorru dak it-triq li jinvestu f'sewwi li jemnu li huwa forsi iktar garanzija għal kampjonat minn Leclerc, naħseb naqbel li anka Verstappen ikun iktar garanzija minn Hamilton bħalissa l-kampjonat. Iva nasan naqbel ma li għal Oliver li kieku jien il-Ferrari kont ninvesti f'Verstappen fuq Hamilton. Ma ninsewx li Verstappen kull ma għandu 26 sena waqt li Hamilton jalaq 27 sena f'Settembru li ġej, waqt li Hamilton ħaj jalaq 40 sena bħal da żmien sena oħra bej wieħed u ieħor. Jiġifieri jekk ħadd investir f'xi ħadd naħseb iktar kien ikun li Verstappen fil-fema tiegħi, iva, u nasal naqbel mal-kumment ta' Oliver. Ora, naħseb eżatt, Leclerc għandu d-domanda daw għandhom fiduċa fih finalment biex jieħu kampjonat u wara Hamilton. Tajd li għadu kmini, veru. X'inhu s-succession plan? X-succession plan għandhom il-Ferrari? Jerġa' jsir dak il-number 1 Leclerc? Jew ħajmorru triq oħra. Di all will be revealed couple of years down the line, 3 years. Imma kiku il-Ferrari kont investi iktar Verstappen veru għal daqshekk u ngħid ninvesti tim madwaru, biss minix konvint kemm iħajruh imur hemm. Mela, grazzi Andrew ta' dan Grazzjak tal-istedina Antonello. Ma stajniex ma nibdewx. Ovvjament.
fil-aħbar issa fi Franza jkollna programmi fuq il-Formula 1 volli se nerġgħu mmorru għalja iżjed il-qoddim jiena għandu nistgħu forsi nantiċpaw xi żgħira għandna bomba lesta likom għal-tieni parti dan ix-xahar, imma mhu ħanejdu xejn. Looking forward li wkoll nisganċawha. Iva. Grazzi Andrew. Grazzi Antonello lejli tajjeb. Iva murna raftit il-futbol bil-kwiet. Grazzi lejli tajjeb. Grazzi tal-intervent tiegħek Andrew għata short Grazzi. notice. Tinkatax, grazzi. Ciao. Saħħa, mela. Nistaw hekk nibdew il-programm botta u risposta fil-vesti propja uffiċjali tiegħu d-darba nitkellmu fuq il-logħba illi nhar il-ħadd li ġej se twaqqaf nofs Malta dikka bejn Inter u Juventus biss ma stajniex ma nibdewx bdina l-aħbar. Ħan nittrattjeni sekonda fuq il-Formula 1 għax naf li Roberto Chiappa, is-supporter tal-Juventus, u wkoll supporter tal-Ferrari. Roberto Chiappa, forsi tina naqra il-reazzjoni tiegħek. Supporter tal-Ferrari, ħaġa waħda nixtieq ngħid biss. Naħseb kien ikun għalli għal-Ferrari kieku bħalma tkellimt miegħek fit qabel il-programm li kien ikun għalli għal-Ferrari kieku irranġaw l-ewwel issetjaw il-karozza, ikollhom karozza żgħira dan nies, millum wara l-xufier bħal Hamilton. Mingħajr ebda disrispett lejn Hamilton bħalma qal il-kollega tagħna fit qabel Hamilton nafu x'karriera kellu mal-Mercedes. Naħseb il-Ferrari għadha tgħix taħt id-del ta' Michael Schumacher u għadha sal-lum il-ġurnata naħseb jiena qed tfittex is-suċċessur ta' Michael Schumacher li fil-fema tiegħi biex issib wieħed bħal Michael Schumacher illum trid iddur naħseb jiena fuq Max Verstappen. L-uniku wieħed li hemm però still xorta jiena li bħal Michael wieħed kien hemm bħal Senna wieħed kien hemm jiġifieri bħalhom dak ma ħajkun hemm ħadd iktar. Kellhom xufiera il-Ferrari, kellhom l-Alonso, kellhom il-Vettel, però nafu li daw ma brillawx bħalma kien mistenni minnhom, jiġifieri ħanaraw issa mistoqsija kbira kif se tiżvolġi l-istorja ta' Hamilton mal-Ferrari. Mela, Chris ukoll xtaq jgħid li xi ħaġa Chris fil-qosor ħalli nkunu nistgħu naqbdu t-tema prinċipali. Trittixa il-mikrofonu naħseb Chris. Trittixa il-mikrofonu minn ħatija Chris. Ok, fil-qosor. Jiena kull marret ngħid li naħseb il-Ferrari għamlu marketing stunt. Inti ma tmurx għal Hamilton meta m'għandekx karozza lesta. Xi ħadd fil-fatt ipparagonat il-move mal-move li għamlu l-Juventus bi Cristiano Ronaldo. Ma marketing stunt. Il-Ferrari kulħadd jaf li għandhom bażi kbira ta' supporters, min jaf kemm ħajbijaw merchandise, jien naħseb dak il-iskop. Sewa wis, mela. Naħseb li Hamilton xtaq jaqta' ix-xewqa tiegħu li jsuq Ferrari iktar milli ħajkunu kompetittivi naħseb. Sewa wis, grazzi Chris, mela, nagħlqu hemmhekk il-kapitlu Formula 1 se nitkellmu fuq Formula 1 matul din is-sena. Roberto De Brincat, insellim lek. Nsellim lek Antonello, lilek il-mistiedna u l-dawk kollha tiseguna. Mela, naħseb aħjar nibdew nitkellmu naqra fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd. X'taħseb Roberto? Jekk nista' nagħti kumment fuq ta' Hamilton għalkemm minix xi wieħed li ovvjament insegwi b'mod regolari l-Formula 1. Tista' tibqa' tgħid l-introduzzjoni. Ifhimni naħseb il-Ferrari huma disprati biex jerġgħu lura għas-suċċess li kellhom bħalma semma seħibna fi żmien Michael Schumacher. Ovvjament ippruvaw b'Vettel li ma rnexxiex, issa daru għal Hamilton. Però jiena kif qedtu tajjeb intom, jiġifieri inutli ġġib sewwieq tajjeb jekk mhux ħajkollok karozza li tista' tkun kompetittiva. Naħseb fil-preżent il-Ferrari qatt m'għandhomx dak il-livell ta' karozza u forsi jagħmlu hekk ukoll biex lill-partajiet tagħhom jqajmulhom naqta tama li ħjerġgħu jkunu skuderija kompetittiva bil-acquist ta' Hamilton. Però ovvjament
Jiena naħseb aktar milli jinvestu f'sewwieq ta' klassi, il-Ferrari għandhom jinvestu f'backroom staff ta' klassi li kapaċi jolli l-livell tal-magna u l-livell tal-karozza. U forsi dak nara bekk hux ħajamluh fix-xhur li ġejjin. Dik fil-fatt kif qed naqalmu fuq Sky Italja. Mela, Inter Juventus. Mela, fuq Inter Juventus. Ovvjament ħan nitkellem mod oġġettiv. Bħalma kulħadd jaf jiena l-kwarter tal-Juventus, miegħek ovvjament ma nistax naqbel li inti interist, però għandna rispett lejn xulxin u ħbiberija reċiproka. Ovvjament din ħad tkun logħba li ħadd indikazzjoni lejn fejn ħajmur l-iskudetto għal din is-sena. Jiena fl-opinjoni tiegħi Inter jibdew strafavoriti li jirbħu dan il-konfront għal diversi raġunijiet kemm għax ħajlabuhom, kemm għal-livell li għandhom fl-iskwadra, però ovvjament min-naħa l-oħra ma rridux narmu wkoll il-mastermind ta' Max Allegri li għalkemm jiena personali ma joġobnix, però flobit bħal daw ħafna mid-drabi ninżalu l-kappell li minkejja li forsi fuq il-karta kien sfavorit imma kiseb riżultat pożittiv bosta drabi. Ovvjament ħatkun logħba tattika ħafna, logħba li forsi ħatkun tedjanti f'ħafna mill-ħinijiet u nemmen li ħatkun logħba li ħatkun deċiża bl-episodi li jsaħħu bħal set pieces jew xi żbalji li forsi jistgħu jiġu evitati li ovvjament jissarfu f'gols. Ovvjament fuq naħanna Lautaro Martinez li jispikka l-Inter u jista' jkun deċiżiv. Fuq in-naħa l-oħra ovvjament hemm Dusan Vlahovic, però naħseb jiena din l-logħba mhux ħatkun deċiża mill-goals ta' dawn iż-żewġ attakkanti, però aktar minn dak li ħajamlu l-midfield taż-żewġ logħbiet, taż-żewġ timijiet. Issa ovvjament Inter fl-opinjoni tiegħi għandhom midfield aktar b'saħħtu minn tal-Juventus, però tal-aħħar il-Juventus apparti l-aħħar logħba kontra l-Empoli mindu fit-tim daħal Yildiz li ovvjament issorprenda lil ħafna u jiena li fakkarni verżjoni żgħira ta' Alessandro Del Piero u naħseb Del Piero kapaċi jkollu futur mill-aqwa. Ishom bħal sabu il-formula ġusta biex it-tim jiffunzjona tajjeb u anke jiskurja aktar minn gowl wieħed f'logħba. Nistennew ovvjament dal-plejer jekk hux ħajrnexxielu jassorbi il-pressjoni li jilgħab f'logħba daqshekk kruċjali. Però nerġa' ngħid jiena fl-opinjoni tiegħi Inter jibdew strafavoriti li jieħdu 3 punti. Mela, nibdew nitkellmu naqra ma' nies u ma' Roberto Chiappa, żewġ mistednin tagħna. Illum insertajna għandna żewġ mistednin ismu Roberto u tnej Juventini, allura se jkollna nużaw il-kunjomijiet biex nagħmlu distinzjoni. Mela, sa fl-aħħar wasalna d-derbi tal-Italja, logħba li tista' tgħid ħatwaqqaf nofs Malta, hekk kif ir-rivalità bejn Interisti u Juventini f'dil-art ħelwa hija waħda akkanita. Taħsbu li kienu jew huma raġunijiet mill-enti rispettiva tagħkom għala Inter Juventus hija rivalità daqshekk akkanita għaw Malta. Chris, tibda inta x'l-Inter ħajlabuhom. Sempliċi ħafna rivalità kbira għax ġistimijiet kbar dejjem iġġieldu għall-onuri u dejjem sabu l-xulxin kontra xulxin. Issa sintendi magħhom hemm il-Milan. Ta' dawk it-tliet timijiet fl-Italja bir-rispett kollu lejn l-oħrajn. Ftit li xejjem. Jiġri bil-fors li kbar rivalità sa tkun Inter, Juve u Milan. Però Malta isu għaw iktar. Malta naħseb Inter, Juve u Manchester United, Liverpool. Minka bejn Inter u Juventus, ngħidu hekk. Jien naħseb dawk li kbar rivalitajiet hawn Malta. Tajjeb wis Roberto Chiappa, kummenti tiegħek fuq din rivalità. Jien minn naħa tiegħi nista' ngħid u bħalma qal saħibna Chris, 3 timijiet li tista' tgħid kbar fl-Italja ta' storja kbira huma Juventus, Milan u Inter ovvjament. Rivalità li naħseb ilha ġejja minn żmien 50-ijiet, 60-ijiet komplet teħrax sfortunatament meta kien hemm u mhux ħanidħlu fiha u nieqaf hemm fil-kwestjoni kalċopoli ta' 2006 li bejn il-partitarji komplet teħrax iktar fuq Scudetto mhux Scudetto. Imma dik il-rivalità komplet tikber minn dak iż-żmien l-hawn.
Mela, Chris, Inter irritornaw fil-qoċċata tal-klassifika wara s-suċċess tal-ħadd li għadda ġewwa Firenze u dan minkejja li qatt irridu jirkupraw il-logħba nieqsa kontra l-Atalanta logħba li minħabba s-Superkoppa Italjana dina kellha tiġi postiċipata għat 28 ta' frar li ġej. Taħseb li se tmorru bħala favoriti għal din il-logħba? Indubjament, jekk l-Inter tajt li mhumiex favoriti, tkun qed tinħeba. L-Inter huma favoriti, però l-Juventus ma tista' tarmihom qatt. Laqqas meta kienu għaddejjin mill-kriżijiet, dejjem ġew u labu l-logħba tagħhom. Jiena nemmen ukoll li l-Inter għandhom naqra xi ħaġa f'moħħhom li meta jilagħbu mal-Juventus. Jiġifieri l-istorja tajtek mhux qed ngħid jien, anke kull meta nlagħbu magħhom episodji ħafna panik fil-ground. Jiġifieri jekk l-Inter mhux se jżommu kalmi nhar il-ħadd jilagħbu huma favoriti kemm huma favoriti, taf tmur bil-kontra li l-Juventus terbaħ. Jiġifieri jiena ma neskludi xejn. Skont x'sa jiġri fil-ground. Minħalla Roberto, Juventus waqt kull mistenni qegħdin letteralment wara n-nerazzurri u m'hemm dubju li l-Bianconeri s'issa qed jagħmlu xogħol tajjeb biżżejjed biex huma saru sfidanti ewlenin għar-reb tal-iskudetto. Temmen li Juventus verament jistgħu jmorru bil-mentalità ta' tim li m'għandux jitlef għall-konfront tal-Meazza? Nitkellem skont kif naħsibha jien, forsi ħafna supporters ma jaqblux miegħi. Naħseb li Juventus m'għandhom xejn jitilfu f'din il-logħba u hija l-pressjoni ħadd tkun kollha fuq l-Inter. Għar-raġuni li l-Inter bħalma ttu intom u bħalma nemmen jiena wkoll hija l-favorita għar-reb tal-kampjonat. L-ebda supporter Juventin naħseb dis-sena ma stenna kampjonat li qed jagħmlu l-Juventus dis-sena jien l-ewwel wieħed fuq il-kampjonat tas-sena l-oħra roller coaster tilgħin niżlin bil-punti u ma konna xejn konsistenti, it-tim kien kważi sfaxxat. Allegri rnexxielu jagħmel biċċa xogħol kbira dis-sena li qaqqad spogliatoio, qaqqad tim. Sfortunatament tilef ġiexpedini fil-bidu tal-istaġun li xtaq ħafna jibni fuqhom u kienet daqqa ta' ħarta wkoll, però naħseb illi t-tfal tal-Under 23 tal-Next Gen taw dik iċ-ċerta spinta l-qudiem ukoll it-tim apparti xogħol kbir li jagħmel fid-difiża u anke li l-kambjament kbir li jagħmel Rabiot u trasferiment li sar reġa' ta' McKennie għenu ħafna l-Juventus dis-sena. Biex ma nsemmux ukoll il-kambju issa fuq il-linja li qed jagħmel xogħol kbir ukoll. U dan minkejja l-fatt li forsi l-fatt li Juventus kontu bl-Ewropa dis-sena naħseb li tkun żgur. Ifhem li tkollha bl-Ewropa inqas lob, inqas pressure, inqas stress, inqas injuries. Fil-fatt issa irrid nara l-Inter u naħseb Chris ma nafx jaqbilx miegħi wkoll fi żmien ta' meta terġa' tibda iċ-Champions League li jerġa' jibda dak il-bark kbir tal-lob tara li kemm hekk l-Inter jekk hix vera taspira li tirbaħ l-Scudetto. Roberto, naħseb nista' nirrispondik mill-ewwel fuq għadi. Mela, ironikament, għadha kif semmejt li l-Juventus is-sena l-oħra ups and downs bil-punti, xejn konsistenti, naqblu. L-Inter għamlet l-istess. Apparti Champions League. Itfaħħa fil-ġemp il-Champions League, tlajna final, però fil-League ma nistgħux ngħidu l-morna tajjeb. Meta inti iżidilhom il-Juventus l-10 punti li ġew naqsin, l-istess punti bħall-Inter għamlu. Jiġifieri x'qed nipprova ngħid jien? Qed nipprova ngħid li l-perkors tas-sena l-oħra u ta' dis-sena tal-Inter u l-Juventus huwa l-istess. Nerġa' ngħidlek Ewropa apparti. Issa fejn biex nirrispondik fejn qed tgħidli jekk l-Inter mhux se jżommu l-pass peress li għandhom lob iktar. Mela l-Inter dis-sena labu ġaklet il-logħba, il-Juventus labu 22. Jiġifieri sa jkun hemm id-differenza ovvja, il-livell tal-futbol fiċ-Champions League se jogħla iktar, aħna fil-grupp ma kenniex Atletico Madrid, kellna Real Sociedad.
Issa tittara peress li se jolla l-livell jekk iva, jekk mhux l-Inter se jkomplu jżommu l-pass. Però bħala lob, kwantità ta' lob, l-Inter ġa esperjenzawha fl-ewwel parti tal-kampjonat. Ma ninsewx ukoll, Chris, li għandkom skwadra ampji iktar milli għandha l-Juventus ukoll. Naqblu. Dik hija ta' vantaġġ, dik tagħti vantaġġ l-tim ta' Inter li meta tiġi biex iddur għall-pankina, għal-reserves. Naqblu, però nemmen hawnhekk fejn qed jagħmel ix-xogħol Max Allegri. Ħafna jikkritikawh, però kien tara l-formations tiegħu kważi qatt ma żamm l-istess 11. U bil-kapaċitajiet taż-żall li għandkom żamm il-pass. Mela allura il-bankina qiegħda tajba, mhux tajba. L-Inter meta joqsulhom ġiex players għalkemm għandhom il-bankina tajba, meta jiġu biex jilagħbu mal-ewwel 11 għal xi raġuni ma jipperformjawx daqs meta jitlu minn fuq il-bank. Jiena pereżempju ma nistax inħallat il-Arnautovic ma' Thuram, ma nistax inħallat il-Sanchez ma' Lautaro. Issa hemm qiegħda ċavetta biex jintrabaħ il-kampjonat, kapaċi l-Inter iżommu mingħajr injuries u jibissela jolla l-livell ta' Champions League ma jkomplux jifallu lob bħalma ġiġa għamlu. Naħseb hemm qiegħda is-segretu ċavetta ta' kollox minn ħajjerbaħ il-kampjonat għax dak kif tajjeb intom logħba fil-ġimgħa, kull ma hemm issa ġiex logħbiet ta' semifinal ta' Koppa Italja, jiġifieri m'hemmx dik il-pressure tal-lob. Xi impenji eventwalment taf tiġi l-final, l-final tkun hekk missejjer żball xi 3 logħbiet qabel ma jispiċċa lik dik il-ġimgħa. Jiġifieri ma naħsibx li hemm impenji kbar li se jaħdulkom enerġiji kbar. Jiena naħseb li kollox fidej l-Inter qiegħed li ma jfallux il-lob għax naħseb il-Juventus ħatibqa' ma tfallix lob. Roberto De Brincat, l-ewwel kummenti tiegħek qabel ma mmorru reklami fuq dak li ġie diskuss issa. Jiena naħseb li jiena mhux l-Juventus ma naħsibx li huwa sorpriża li qegħdin fit-tieni post, jiġifieri jiena ħafna nikkunsidrhom li jissottovalutaw il-livell li hemm fl-iskwadra ta' Allegri. Però jien fl-opinjoni tiegħi meta wieħed jikkumpara l-iskwadri li hemm fis-Serje A, naħseb Juventus għandhom skwadra b'saħħitha, ġifieri f'kull dipartiment għandhom players ta' ċertu livell u nefqu l-flus ukoll biex inkunu għedna kollox. U barra minn hekk ma ninsewx ukoll kif qalu sħabi li l-Juventus dis-sena mhux qed jieħdu sehem fil-kompetizzjonijiet Ewropej, ġifieri dan Allegri minn ġimgħa l-oħra kull ma jkollu bżonn jipprepara huwa logħba waħda, mhux bħal meta tilgħab fl-Ewropa u jkollok logħba fost il-ġimgħa u logħba fil-weekend, ġifieri dik tagħmel differenza kbira. Jiena niftakar meta f'2011 kien ġie Conte mal-Juventus, Juventus kienu ġejjin minn 7 post, ovvjament tim b'livell ħafna inqas milli huwa dak tal-lum, għalkemm forsi kien hemm ċertu players li rari naraw bħalhom bħal Pirlo, bħal Barzagli, bħal Chiellini. Il-Juventus spiċċaw rebħu l-kampjonati, ġifieri naħseb il-fatt li ma tikkompetix fl-Ewropa għal trofew domestiku dik tagħmel differenza kbira. Min-naħa l-oħra l-Inter għandhom skwadra ħafna iktar b'saħħitha, għandhom ħafna iktar Inzaghi għandu ħafna iktar options, forsi fl-attakk huma ftit limitati kif qal sieħbi Chris. Però per nofs il-ground huwa b'saħħtu ħafna tal-Inter, difiża hija b'saħħitha, ġifieri naħseb li it-tnejn huma timijiet ta' livell għoli, però naħseb l-Inter għandhom xi ħaġa żjed. Apparti li ovvjament għandhom sistema tal-logħba aktar kollawdata u aktar kif jgħidwa aktar fluid minn dik tal-Juventus għalkemm jilagħbu bl-istess sistema tattika. Mela, grazzi Roberto De Brincat għal dawn l-ewwel kummenti tiegħek, se mmorru għal waqfa ta' reklami jibqgħu magħna għaliex apparti r-reklami ser ikollna intervent mingħand il-korrispondent tal-Kamra Sportiva s-Serje A Wayne Mikallef illi wkoll ħajtina l-opinjoni tiegħu fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej għal daqstant. Ibqgħu magħna biex dalwaqt nerġgħu nkunu magħkom.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew. Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' 185 euro. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba l-segwaċi tal-Kamra Sportiva, illum ħanati l-opinjonijiet tiegħi dwar l-logħba Juventus kontra Inter, opinjonijiet osra video qasir dwar x'qed nistenna minn din il-parti tis-sema tal-ġimgħa. Logħba li kapaċi iddawwar il-kampjonat Taljan ta' taħt fuq. Rebħa għall-Inter fl-opinjoni tiegħi tfisser li x'aktarx in-nerazzurri ħajjirbħu is-Serja. Iżda, rebħa fis-sem Juventus tista' ddawwar il-kampjonat ta' taħt fuq u l-isprinta tkun fis-sem tal-Bjankoneri. Kollox jista' jiġri, però x'qed nistenna jien qed nistenna li l-Inter mhux se jmorru daqshekk għall-attakk, ħajlabu logħba ta' draw, jaqblilhom għax jibqgħu bl-istess punti, ma jaqblilhomx jissugraw morru għal-rebħa għax il-Juventus nafu kemm huma tajbin tal-istaġun, għandhom ħafna plejers żgħażagħ, jiġifieri mhux diffiċli tiddefendilhom, iżda l-Inter għandhom l-aqwa diviża fil-kampjonat Taljan u naħseb waħda mill-aqwa diviżi fl-Ewropa kollha. Jiġifieri dik tkun logħba tal-Inter, ħajpruvaw jżommu lill-Juventus draw, il-Juventus ma jistgħux jitilfu aktar punti kontra l-Inter, jiġifieri qed nistenna li Allegri joħroġ biex jirbaħ, mhux xi ħaġa naraw sikwit li joħroġ jattakka sew. Iżda din il-logħba l-Juventus iridu joħorġu bi grinta u determinazzjoni biex jelbu lill-Inter. Ħatkun diffiċli għal Bjankoneri. Din il-logħba l-Juventus iridu joħorġu bi grinta fil-futbol u kollox jista' jiġri. Mela, grazzi hemmhekk lil Wayne Mikallef tal-opinjoni tiegħu fuq din il-logħba, fakrukom il-qegħdin f'xandira diretta. Waqt il-programm botta u risposta din nitkellmu fuq il-logħba Inter Juventus il-partitissima ta' nhar il-ħadd li ġej, xi ftit kummenti illi daħlu waqt
program tagħna llejla nħeġġukom biex ukoll kummentaw u fuq dak kollu qed niddiskutu llejla nsellmu lil Godwin Xkembri, il-Wayne Kuxkiri, il-Kert Pirotta, Trevor Barbara, Jane Buġeja, Rajna Jones, Chris Balzja, Joseph Brinkat, Joe Sigat, kif ukoll l-assistenti għall-produzzjoni tagħna Mark Xkembri u Brady Buġeja li llejla qed nisegwu l-programm tagħna. Qed inkamilleri qed isellem lil Roberto hawnhekk, Salvatore Muscat li tgħidilna li xogħol Hamilton issawwa li jerda l-miljuni u xejn iktar. Ma naqbilx ma dan il-kumment ta' Salvatore għaliex inħoss illi issa kienet ambizzjoni għal Hamilton li xi darba jilbes it-tracksuit il-ħamra, imma fuq Formula 1 ħanitkellmu iżjed tard matul ix-xahar. Ġerda għana Raymond Mintoff forza Inter nħeġġunkom biex jekk għandkom domandi għal mistednin tagħna ssaqsuhom, jekk għandkom xi kummenti tiktbuhom. Sa dan it-tant ukoll qabel ma mmorru diskussjoni xi ftit aġġornamenti. Lejla beda il-Premier League Darts, il-kompetizzjoni ta' darts tal-kunnar ta' ħamis, fejn il-lejla ġewwa Cardiff bħalissa ntlabu l-klubit tal-kwarti tal-finali, Rob Cross jirbaħ 6-3 kontra Peter Wright, Gerwin Price 6-4 kontra Nathan Espinel. Fl-istess ħin ukoll ġewwa Old Trafford qatt ġewwa l-Molineux, Wolves xejn Manchester United wieħed, Marcus Rashford għal United. Se nkomplu nżommukom aġġornati fuq dawn l-events ukoll illi hemm għaddejjin. Bħalissa, mela, immorru għad-diskussjoni mal-mistednin tagħna. Il-players ċavetta f'din l-sfida qed naħsbu li se jkunu Lautaro Martinez għall-Inter u Dusan Vlahovic għall-Juventus. Żewġ players illi attwalment qed isibu x-xibka b'mod regolari. Taqblu? Robert Oħjabba id-darba tibda int. Lara, il-fatt Lautaro Martinez qed ix-xibka kull logħba saret xi ħaġa ta' kuljum, kważi kull logħba qed jispekkaw nafu li għalija personali naħseb jiena mit-tim kol tal-Inter li għalkemm għandha players ta' kwalità għalija l-iktar player perikolus u ma tistax tafdaħ għall-ebda ħin għax dana ċub u f'temp ta' sekonda jaħrab id-defensur u magħajr jisib il-ball jisib ix-xibka faċilment. Għal-Juventus, naħatana naħseb li orrajt Vlahovic qabad ir-ritmu tal-gowl u dik hija xi ħaġa pożittiva ħafna għax kien għamel żmien kien qed isiba diffiċli, però reġa' sab il-motivazzjoni li jilgħab tajjeb u jkompli jiskorja, nisperaw jibqa' sejjerek. Però ċavetta naħseb tal-Juventus bħalma qal Roberto ftit qabli Debrinkat, iċ-ċerta ħadd tkun f'nofs il-ground u nispera li nirkupraw ir-rabja f'nofs il-ground għax jaqfitina iktar spinta għan-nofs. U ma ninsewx ix-xogħol billi jagħmel Allegri fid-difiża li tista' tkun anke dik ċafet tajba li nikkontenjaw l-Inter milli jsibu x-xibka. Jiġifieri xorta nibqa' nemmen li bħalma naqbel ma' il-kumment ta' Robert Debrinkat li ċ-ċavetta tkun f'nofs il-ground ta' din il-logħba. L-logħba ta' din kwalità qatt ma tista' tgħid min jista' jkun il-protagonista. Meta ntlabet ġol Juventus Stadium, skurjaw Vlahovic u Lautaro. Ma jfissirx li se jerġgħu jiskurjaw huma. L-uniku naqra differenza li hemm bejn il-ġixtimijiet hija li l-Inter huma naqra Lautaro dipendenti għalkemm ġieli jiskurja Thuram u l-Juventus kważi għandek ħafna players li kważi kollha mill-midfield il-qudiem isibu x-xibka bid-difensuri b'kollox. Aħna niddubita għandi d-dubji tiegħi jekk dis-sena kien hemm xi difensur li skurja Antonello. Naħseb ma jidhirlix jiena biss. Però ma jneħħi xejn mill-mertu li l-Inter huma skwadra kompluta u kapaċi huma l-okkażjoni. Rebħu ħafna logħbiet away, issa jridu jistabilixxu ruhom home fit-tieni round. Għax xi kultant il-logħba home taf tkun perikoluża aktar mill-away. U nispera wkoll Chris biex inkompli ma qed tgħid inti li l-ġixtimijiet forsi
mill-li nixtieqina li jkun daqsxejn avventurużi iktar milli kienu fl-ewwel logħba meta labna ġatolina. Ismani, fl-ewwel logħba. Logħba monotona fit-tieni ħaf fl-ewwel ħanajlek, l-ewwel logħba. Denja tal-Interjuve. Insomma, ħanajlek, l-ewwel logħba jiena inkluż kont ngħid li Allegri ħajnżel jiddefendi. Meta fl-ewwel ħaf l-Juventus niżlu jaggredixxu lill-Inter. X'ġara? Saru l-ġiex gows u jiena naħseb li f'dak l-istadju tal-istaġun it-tnejn li huma kienu happy bid-draw. Għax dak li assistejna lih fit-tieni ħaf kien lob medjokri, ħafna tqassin, isu kulħadd jibża li ma jaqlax il-gowl. Jiena kien nemmen li f'dak l-istadju tal-istaġun naħseb li huma tnejn kienu happy bid-draw. Nemmen li nhar il-ħadd mhux se jkun hekk. Nhar il-ħadd min vera jrid il-lik, irrid iħalli t-timbru tiegħu. Issa, jekk mhux l-Inter, jekk mhux il-Juventus, xi ħadd irid jipprova jħalli t-timbru. Issa jiena profeta minix, il-logħba tista' tmur kwalinkwa naħa, tista' ninżlu u nassistu logħba boring għax it-tnejn jibdew jibżgħu minn xulxin u lanqas jagħtu xutlej l-lasta, jiġri kollox jista' jiġri. Roberto De Brincat, ħansaqsik domanda bħala coach. Kieku inti se tiġi mitlub tilab logħba u tilab bil-fors fl-4-2-3-1. Lil min tażel bħala attakkant? Lautaro jew lil Vlahovic? L-ewwel ħaġa Antonello, bħala coach qatt m'għandek tiġi mitlub kif għandek tilab. Coach dejjem jażel hu is-sistema tattika li jaħseb li hija l-aħjar għat-tim. Però biex inwieġeb għall-mistoqsija tiegħek. Issa nagħmlu bħal Berlusconi, fimni Robert, dak id-detta informazzjonijiet. Malta wkoll ġifieri esperjenzajta jiena mhux l-ewwel darba li ikollok pressure minn membri tal-kumitat biex tilab formation jew biex tilab ċertu players, però ħalla ma tħolx fid-dettall għax aħjar hekk. Ħanejdlek, iż-żewġ players huma tajbin għas-sistema u mhumiex tajbin u ħanejd għalfejn. Meta inti tilab bis-soul striker, normalment tilabu bħala target player. Ġifieri miż-tnejn li semmejt li inti kieku ma nażel il-ħadd minnhom, jien kieku nażel il-Turam. Għax Turam huwa plejer b'saħħtu, huwa plejer fast, huwa plejer li għandu ċertu teknika u huwa mqaxxar biex ngħidu hekk għal dik it-tip ta' role. Huwa li tikant interzogoda jgħid Italjan. Eżatt. Min-naħa l-oħra kemm Martinez u kemm Vlahovic jien fl-opinjoni tiegħi għandhom xi nuqqasijiet biex jilagħbu bħala soul striker. Ġifieri Martinez huwa ftit qasir għalkemm fiżikament huwa plejer b'saħħtu, però mbagħad ovvjament huwa plejer fast u għandu t-teknika. Min-naħa l-oħra Vlahovic għandu l-istatura, però forsi jibgħati ftit anke fil-kontroll tal-ballun u f'ċertu ball distribution. Allura jiena minn daw it-tnejn kieku kelli l-għażla ma nażel il-ħadd, kieku mmur għal Turam jew il-Milik biex nagħti eżempji. Players li huma twal huma b'saħħithom, players li kapaċi. Ma tantx huwa plejer li naħseb is-supporters tal-Juventus. Le, ovvjament bli għamel kienet farsa sħiħa, ġifieri ma insomma affarijiet li jiġru fil-futbol daw. Ġifieri jien naħseb kieku iktar immur għal Turam. Għażla mill-aktar interessanti fil-fatt ukoll Wayne Kuxkiri qed jikkoreġina fuq il-difensuri li skurjaw tnejn, Acerbi u Bisek, fil-fatt Bisek jidher li skurja mal-Lecce Minister żbaljat. Għandna domanda minn Oliver Farrugia wkoll kemm l-Inter jibdu l-fiżjonomija tagħhom u jibgħatu ħafna kieku ma hemmx Martinez, però naħseb din hija domanda li iktar jista' jirrispondi Roberto De Brincat fit-tielet parti tal-programm meta mmorru għall-parti tattika. Nifhem minn Lautaro labna u rbaħna ġifieri. U pront tiġi risposta ta' Chris. Il-verità L-aspett ekku. Manchester United jirdupjaw l-iskors dan it-tant, Højlund jagħmilhom 2-0 għat-tim ta' Ten Hag ġewwa Wolverhampton. Chris, niġu għalik,
kemm se tkun importanti għall-Inter li jirbħu dan il-konfront meta tqis li matul dan ix-xahar se jerġgħu jirritornaw l-impenji doppji bir-ritorn tal-UEFA Champions League. Ovvjament qed inħarsu lejn fini ta' klassifika hawnhekk issa. Jiena ma noqgħod nistaħba jekk irridu qogħdu nagħbu l-mind games nistgħu noqogħdu ngħidu u hija hemm il-logħba nieqsa, jiena lija l-Inter għandhom match point f'idejhom. Issa jew ħajqumu għall-okkażjoni u jieħdu dal-match point, jew jekk jiġu draw u jitilfu, irridu nibqgħu nitħabtu sal-aħħar tal-istaġun. Għax jekk inti terbaħ mal-Juventus u terbaħ dik il-logħba nieqsa u titfa' l-Juventus hekk missejjer żball 7 jew 8 punti warajna, taf tkun naqra diffiċli għalihom. Mhux qed ngħidu impossibbli għax fil-Italja rajna rimonti kbar. Jiġifieri, però naħseb li tkun naqra diffiċli għalihom biex imbagħad iżommu l-pass. Sintendi, u qed ngħid dad-diskors għax il-Juventus fadlalla big matches away. Mentri l-Inter wara li jeħilsu lir-Roma big matches away m'għandhomx. Hemm id-derby. Imma d-derbi fuq il-karta qiegħed away u ħanajdu hekk għax inti tlajt kemm il-darba bħali San Siro tlajna d-derbis, aħna il-Milanisti u l-Interisti l-Italja jitlu hand in hand. Ekku. Qed insemmu Milanisti, nsemmu wkoll il-Joseph Magri YouTuber ta' Milan illi daħal jara l-programm. Jiena xtaqt nżid kumment però Antonello. Polemiku fejn qed jgħidilna sakemm Marotta ma jixtilx referi. Biss ħalli fidejk. Jien laqqas biss nirrispondi għax hekk ħanoqogħdu sejrim daw is-suspetti u daw l-affarijiet mal għalfejn taraw fil-futbol. Nagħmilha d-domanda għalfejn taraw fil-futbol. Issa apparti dik jiena xtaqt ngħid xi ħaġa oħra. L-uniku ħaġa li ma saqsejtnix jekk kienx sorpriża għalina li l-Juventus qegħdin hemm. Jiena fl-opinjoni tiegħi qatt ma kienet is-sorpriża u inti taf. Ħanfakrek naqxej. Taf li għandna ċed bejnietna. U jiena u Kevin Gerada fis-sajf ktibna li l-Juventus tibda terbaħ il-logħob wieħed b'xejn. Tkun ma tal-ewwel u tiġġieled għalik. Dak iż-żmien kulħadd għajjarna imġienen u kulħadd jitħaq bina fiċ-ċett. Illum il-ġurnata. Li komplejt insaħħaħ l-argument tagħkom illi l-fatt li l-Juve se jkunu mingħajr Ewropa bħalma wkoll wara kollox qala Beppe Marotta qed ser tkun ta' vantaġġ biex Juventus isiru jiena l-Juventus jiena ħanajda b'wiċċi minn jiena ħanajda b'wiċċi minn quddiem. Il-Juventini jajru lil UEFA għax issospendietom. Jien ngħidilhom għamlitilkom pjaċir. Ma tilabux il-ħamis, ikkonċentrajtu fuq il-lig. Qed tieħdu pjaċir issa dal-istaġun. Qed tiġġieldu għal-lig. Mela l-UEFA in brackets għamlitilkom pjaċir. Għax jiena naħseb kieku b'dan it-tim ma setawx irreġġu fuq ġiex Franz. Kien ikollhom fis-sajf jagħmlu merkato ħafna ħjar milli naqbel miegħek għamlitilna pjaċir. Vera. Kienu jibbilaw il-conference. Ovvjament żgur li għamlitilniex pjaċir, għax kienet daqqa ta' ħarta l-fatt li ma dħalniex Ewropa. Issa għaliex imma conference league x'kontu saddaħlu minnha? Xorta, hekk x'daħħalna, hekk ma daħħalna xejn xorta. Il-fatt li ma dħalna xejn ma daħħalna xejn. Saddaħlu ta' ħanajlek jiena fis-saddaħlu. Għax jekk il-Milan ma jmorrux tajjeb fil-UEFA Cup, ħadd ikkwalifikaw intom għal World Club Championship li se jsir is-sena d-dieħla u talli titlu biss tieħdu 50 miljun. Tinsa fattur ieħor illi mhux biss il-Milan imma fuq il-karta ma naħsib se tiġri imma ma tistax tgħid jista' jinqala jekk in-Napli jirfu it-tliet logħbiet li ġejjin fl-Ewropa jkunu huma li jikkwalifikaw. Ma jidhirlix Antonello ta' il-Napli ma hija tittasal semi-final biex tikkwalifika hi. Dik l-informazzjoni li għandi jridu jirfu tliet logħbiet. Ma nista' Amerik
Imma jekk il-Milan, għax jiena safejna fina l-Milan qiegħda Għajdu ttiri. l-Juventus huma l-favoriti li jitlu fit-tazza tad-dinja tal-klabs. Mhix bil-fors, kont se jagħmlu l-Milan. Għax il-Milan jekk imorru tajjeb fit-tazza UEFA li jiġifieri għalija dar-round diġà se jaqbżu. Jiena jekk ma jgħaddux dar-round ma nafx. Jiġifieri. Jiġifieri jekk ikomplu javvanzaw jaslu semi-final u anke final, ikunu huma li jidħlu. Hemmhekk imbagħad tkun naqra d-daqqa ta' ħar tal-Juventus, però nerġa' ngħidlek Conference League x'sa ddaħħal jekk missejjer żball min joħodha jieħu xi 10 miljuni. Mela, Joseph Magrista qed jgħidilna 50 miljun toħodhom jekk tidħol Champions League. Ukoll kumment mingħand Joseph li wkoll. Minn meta tieħu 50 miljun jekk tidħol Champions League? Di ġdida. Mela forsi jista' jelaboranna naqra eżed fuq dal-kumment il-kollega tagħna nsellu wkoll David Saliba fejn qed jgħid isellem għall-mistednin tagħna u qed jgħidilkom ara tittekkjawx ma tittekkjawx il-ħadd. Insomma, Roberto Chiappa, ħalli niġi għalik. Taqbel miegħi jekk ngħidlek li s-saħħa tal-Juventus hija d-difiża? U jiva naqbel perfettament ton. Għal-metlek fl-ewwel parti għaċċernajt ukoll li Allegri għamel xogħol kbir għat-tim, għamel għat-teamwork u naħseb l-ewwel ma beda kienet l-ewwel homework tajjeb li għamel kien li jirnexxielu jaqgħad id-difiża kif nafu tal-Juventus difiża soda. Jekk li sejjer żball, qegħdin it-tieni warajkom bħala l-aqwa difiża fil-kampjonat kull ma hemm xi żewġ goals. 13 Juventus 10 Inter. Ta' differenza ta' 3 goals, ġifieri naħseb kien għamel il-homework tajjeb tiegħu Allegri bħalma qal Roberto Allegri qed jiġi sottovalutat ħafna minn ħafna supporters Juventini. Apparti hekk jiena sodisfatt bħalissa bil-kampjonat li qed nagħmlu u nispera li nibqgħu nżommu l-pass magħkom sal-aħħar ġurnata. U naraw kampjonat mill-isbaħu. Allura mill-li nista' nifhem inti favur il-famuża Kortomużo. Ifhemni, jiena kif ħafna supporters forsi ma jaqblux miegħi, ħafna nies ma jaqblux miegħi. Jiena illum il-ġurnata sirt nirraġuna fl-aħħar mill-aħħar laqwa 3 punti, terbaħ wieħed b'xejn, terbaħ 5 b'xejn, terbaħ bil-kalċa xampanja, kalċa spettakolo u terbaħ bil-kalċa Kortomużo. Fl-aħħar 3 punti li jgħoddu fuq il-klassifika. Naqbel miegħek għax jiena dejjem ngħidilhom. Meta aħna ħadna l-5 liksim fila, ir-Roma kienu jilagħbu l-isbaħ futbol taħt Spalletti. Aħna konna neħdulhom il-lig, x'jiswa? Biex Ma tifhimni. Jaf fil-fatt ir-raġunatiri dejjem differenz. Nifhimniex ħażin li ma nħux pjaċir nara futbol spettakolari da għax inkun gidib. Naħseb bħalma il-kollega tagħna Krissa u Roberto nieħdu kollha nieħdu pjaċir naraw dak il-one-touch futbol u passes sbieħ u futbol sabiħ, però at the end fil-logħba fl-aħħar li jagħti r-riżultat. U meta l-ġurnalisti mbagħad ħajmorru jduru fuq il-coach u l-press fuq ir-riżultat ħajduru, mhux fuq il-lob sabiħ. Sewwa wis, mela, semmaru għattini waqfa pubbliċitarja li għandna likom illum. Ibqgħu magħna wara riklami qabel ma nidħlu għal diskussjoni jerġa' jingħaqad magħna Mark Xkembri d-darba l-YouTuber ta' Juventus fejn se jkun quli d-darba jtina ħsibijiet tiegħu fuq din il-parti titsimha. Għaldaqstant ibqgħu magħna fadlilna ħafna niddiskutu fil-programm tal-lejla.
Inti wisdem tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew. Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittax ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla tajba bibtijaj u meta ninsabu prattikament 3 ijiem qabel il-partitissima id-derbi d'Italja bejn Inter u Juventus. Ovvjament l-adrenalina tibda tiela u kemm għalina bħala partitari kif ukoll għandi nifhem jiena li anke ġo dressing room. Ħatkun logħba li fl-opinjoni tiegħi mhux biex nilqa' l-Inter jibdew favoriti kemm għall-forma ngħidin juru kif ukoll anke l-fatt li se jkunu ġo darhom, biss però 90 minuta jista' jiġri kollox u konvint li t-tim favorit tiegħi Juventus għandhom xi jpattu wara draw diżappuntanti home tal-weekend li għadda u nittama li psikoloġikament din isservihom bħala boost ħalli jqumu iktar għall-okkażjoni. Juventus li apparentament jidher li Chiesa ħajkun skont l-aħħar għajdut illum jibda l-logħba mill-bidu wara li kien jesal diversi lobiet mistenni jirritorna wkoll. Rabio li ħatin f'nofs il-ground. Logħba tista' tmur kull naħa. Finalment, panejt, nemmen li tkun xi azzjoni personali li ħat determina l-logħba, però nemmen li ħajkun iktar minn go wieħed. Demx naħseb ovvjament jiena. Juventus li dil-ġimgħa ġew imsaħħa bl-akwis f'nofs il-ground tal-ekspert ta' Southampton Carlos Alcaraz illi mistenni jasal Turin iktar tard. Il-lejla wara li l-bira ħadda mit-testijiet mediċi, issa nistennew naraw. Jiġri x'jiġri appell wieħed, kulħadd iżomm il-kalma l-istaġun għadu twil. Aħna nibdew bħala l-underdog. Ħadd minna ma pasal li Juventus ħanaslu sawnek. Issa li jiġi oltre minn hemm għal dan l-istaġun meħba bih. Il-lejli tajjeb bibtijaj. Mela, merħba lura għal-programma ta' Nisfotta
fejn jiġri x'jiġri aktar kellna wieħed. mela fejn kellna wkoll talba mingħand il-YouTuber tal-Milan Joseph Magri biex jidħol ukoll jgħid tiegħu fuq din il-logħba biss qabel għandna xi messaġġi x'nistgħu u rridu ndaħlu wkoll ir-rokna ta' Roberto De Brincat. Mela, Gian Paul Xkembri isellem appunto l-Joseph illi illum għamil daħla l-lum għandna naqra ta' sliding doors kif jgħidulhom l-Ingliżi kulħadd u min jidħol min joħroġ imma insomma issa beħtan live. Ġeja qed jgħidilna ħammur kontra l-kurrent jiena li jekk barra li jkun kalmu Çalhanoğlu jkun aqwa tiegħu nitaratom vantaġġ għand l-opinjoni tiegħi l-logħba tintrebaħ f'nofs il-ground. Grazzi wkoll. Hemmhekk lil Edwin u Joe Spiteri jgħidilna kellu bżonn jilgħab kien ħalli nirbħu żgur qasseb Roberto. Mela. Chris u Roberto wieġbu ftit il-messaġġi ta' Edwin u Joe rispettivament qabel ma nkomplu il-programm. Ġewi nkellimlu minn hawn ħafna ħabib kollega kbir tiegħi. Kien naf li jiena bejnietna naqbdu ħafna jaf li jiena naħseb l-inqas plejer li fil-Juventus għalija bħalissa huwa Moise Kean. Xtaqtu li sar it-trasferiment tiegħu mal-Atletico kan ngħidu ħlisna minnu imma sfaxxa l-medical test minħabba l-fatt li kien ilu ma jilgħab allura kellna spiċċa nerġajna nitwekkaw bih. X'taħseb Roberto? Jalla ma jilgħabx, jibqa' fejnu, thank you, grazzi, bħalissa hemm min jista' joħodlu postu u li nafu li l-idħul ta' Yildiz kien providenza u manna mill-Under 23 tal-Juventus li ma stajniex insibuhom fl-aħjar mument naħseb. Il-fenomenu Yildiz illi kif ħanaqbad ngħidu Roberto dal-aħħar xar forsi isu faċċa. Fimni, Antonella, naħseb jekk toqgħod tqis il-next gen. Ir-riżultati li kienu qed jiksbu il-next gen qed juru issa. Semmejna l-Yildiz fosthom hemm il-Ing Junior, hemm Nonġe, il-Nonġe huwa plejer ukoll promettenti wkoll f'nofs il-ground li jissadu ma tantx taħ spazju Allegri biex jilgħab u wera l-ftit li kien daħal xi tliet logħbiet ilu wera naqa' kapaċitajiet ukoll il-next gen itturu l-frott tagħha. U Yildiz huwa wieħed mill-frott dan kemm mat-Turkija għamel logħb spettakolari wkoll. Fil-qualifications, jiġifieri dan jekk intuħ iċ-ċans u jibżgħu għalihom daw il-plejers il-Juventus, plejer bħal Yildiz għandu prospettiva sabiħa għal-futur. Jien fil-fema tiegħi nispera li ħafna supporters jaqblu miegħi wkoll għax plejer żgħar b'dik il-kapaċità b'dak it-talent ma tantx qed tarallhom. Tajjeb wis, mela, Chris, twieġeb l-Edwin qabel ma nkomplu? Chris titxel il-mikrofonu. Ma tantx hemm xi twieġeb, kulħadd jaf li Çalhanoğlu Barella tnejn mill-aqwa midfielders li hemm ġol Italja, m'għandhomx għalfejn ma jżommux kalmi, jekk aħna nilagħbu l-logħba tagħna, ma narax li m'għandix tkun logħba tajba fil-midfield min-naħa tal-Inter. Però hemm ħafna fatturi u jiena dejjem ngħid Allegri ma tistax tissottovalutah da biex jaqbad u jitfalek man marking fuq Çalhanoğlu daqsa silma. U Çalhanoğlu kulħadd jaf meta jkollu man marking fuqu jitnervis. Jien xtaqt għandek kumment ieħor li xtaqt nirrispondi. Ta' min? Fej ta' Joseph Magri naħseb qiegħed magħna hawn. Eżattament, tista' mela. U qal li kontra l-Verona kellu jitkeċċa bastoni. Qabel ma twieġeb il-Joseph, lax laqiet hawn nivoldi li x'ismu ħalli mmorru għar-rokna ta' tattika ma' Roberto De Brincat u mbagħad nkunu nistgħu wkoll inkomplu id-diskussjoni hemm kellna kumment interessanti ta' Kevin Ġerada
Roberto, il-parti tattika, fidejk. Antonello, qabel nibda l-parti tattika, kemm nwieġeb ftit kumment li qal sieħbi Roberto dwar Moise Kean, għalkemm huwa plejer li forsi ma laħaqx l-aspettattivi, però jiena xorta ma nikkunsidrax bħala plejer ngħid aħjar l-isna minnu. Hemm plejers oħrajn li forsi nistgħu ngħidu l-istess bħal Miretti. Pereżempju, jiena ma nistax nifhem Allegri kif jibqa' jilgħab il-plejer u dejjem jispiċċa wara ħaf jew wara sija logħob jibdlu. Dejjem nispiċċaw b'raġel inqas. Però ovvjament ejja nuru rispett lejn kull min jilbes il-flok tat-tim tagħna. Jiġifieri kull min iżomm ma' klabb għandu juri rispett tal-plejers li jilbsu l-flok tal-klabb li jżomm magħhom. Issa dwar il-punt tattiku bħalma qed fil-bidu kemm Juventus u kemm Inter jagħmlu użu mis-sistema tattika simili li hija 3-5-2, sistema tattika li ħafna jaħsbu li hija difensiva għax meta tiddefendi b'5, però fil-verità jekk din is-sistema tattika tiġi utilizzata b'mod tajjeb, it-tim jiddefendi b'4 mhux b'5 għax inti il-wingback tan-naħa opposta fejn jkun il-ballun ma jaqax mal-linja difensiva ma jidħol quddiem id-difiża, ġifieri jiġi holding midfielder extra. Għalkemm Allegri, ħankellem fuq Allegri speċjalment, jippreferi li l-wingback jinżel mal-linja difensiva biex ikollu linja ta' 5. Il-punt huwa ovvjament in-nofs il-ground. Nofs il-ground ħajmel differenza kbira f'dil-logħba, jiena bħalmet l-Inter għandhom nofs il-ground aktar b'saħħtu, jew jekk mhux aktar b'saħħtu ma li jiffunzjona aħjar minn tal-Juventus. Inzaghi kellu l-mertu li plejers bħal Çalhanoğlu u Mkhitaryan reġgħu lilhom il-livell tal-gwirjiet tagħhom u ovvjament qed ikunu determinanti tant li l-Inter fis-sajf akkwistaw midfielder li fl-opinjoni tiegħi huwa tajjeb ħafna Frattesi u dan sapruhu fuq il-bank tas-sostituti. Ħajgħamlu differenza wkoll il-wingbacks, jiġifieri wieħed irid jara iż-żewġ timijiet li ma' wingbacks ħajjitfgħu fil-formazzjoni inizjali. Jiena fl-opinjoni tiegħi Allegri min-naħa tal-Allegri jagħmel żball jekk jerġa' jħalli għal darb'oħra lil-wejja barra. Dal-plejer beda l-istaġun tajjeb, kellu wirja tajbin fil-bidu, weġġa ovvjament sakemm jirkupra jsib il-forma. Kostic dal-aħħar mhux il-plejer li nafu li hu, ġifieri ma baqax fil-livell li konna mdorrijin narawh anke l-crosses tiegħu u l-lob tiegħu jiġifieri qed ibatti bil-mod. Min-naħa l-oħra għandek il-Dumfries u ovvjament Di Marco, żewġ muturi li jiena għandi kurzita jekk ovvjament Allegri jilgħab il-Cambiaso fuq il-lemin biex nara t-taqtija bejn Cambiaso u Di Marco min ħajħroġ rebbieħ minnha xi huma żewġ plejers li jien jogħġbuni ħafna. Onestament Cambiaso sorprendini ferm u qed juri li huwa plejer ta' livell għoli u tajjeb biż-żewġ saqajn, dik hija xi ħaġa importantissima u anke plejer li tista' jużah fin-nofs. U naħseb ikun dwell interessanti jekk ovvjament Cambiaso jilgħab fuq il-lemin kif qed jilgħab dal-aħħar. Min-naħa l-oħra naħseb id-difiża tal-Juventus dejjem jekk ma jilgħabx Alexandro hija aktar b'saħħitha minn dik ta' Inter. Id-difiża naħseb li hija il-pedament li fuq u benna t-tim Allegri għalkemm jiena fl-opinjoni tiegħi kieku għandi dawk il-plejers għad-dispożizzjoni tiegħi ma nilgħabx b'3-5-2 imma kieku nilgħab bil-4-2-3-1 ħalli nkun nista' nilgħab kemm il-Chiesa, kemm il-Yildiz u kemm il-Vlahovic. Naħseb li Allegri ħajnżel għad-drop. Bħalma semma Roberto, naħseb li Allegri ħajmur lura l-Kortomużo għal din logħba, ħajlab logħba difensiva, logħba ċess kif jgħiduha, ħajjipprova ma jagħti spazju
l-Inter biex jippenetraw id-difiża. Ovvjament jittama li jew b'xi kontrattakk jew inkella b'xi set piece isib ix-xibkattin tiegħu. Min-naħa l-oħra Inzaghi ovvjament naħseb li ħejla bil-logħba solita tiegħu, possess, ħafna moviment bla ballun, change of play, u ovvjament jittama li Lautaro u Thuram jagħtu battikata lil Bremer u sħabu ovvjament ikunu deċiżivi għall-Inter. Saqsik naqra domanda, minix naqbel miegħek għal kollox, Roberto, fuq il-kummentijiet, Allegri se jinżel draw. Ma nistaqsi il-Juventus ma nasibx jaqbillhom jilagħbu draw meta tqis li jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma u l-Inter tirbaħ il-logħba l-mitlufa potenzjalment jista' jkun hemm vantaġġ ta' 4 punti ħalli li rridu nitkellmu x'għandi issa. Però ma naħsibx li qed naqbel miegħek li Allegri ħajnżel draw. Ngħidlek għalfejn ir-raġuna u Antonello. Number one, Allegri hija it-tendenza tiegħu li f'dat tip ta' logħbiet jinżel draw, fis-sens jinżel draw mhux bil-fors biex jieħu punt. Imma l-importanti li ma joħroġ tellif minn dik il-logħba, s'hekk jieħux punt, jekk jieħu 3 punti dik hija storja oħra. Jekk il-Juventus nhar ħadd jiġu draw, mela ħajibqgħu taħt l-Inter. U l-Inter għandhom logħba x'jirkupraw, però m'hemm l-ebda garanzija li l-Inter ħajrpu l-logħba li ħajrkupraw. Right? Barra minn hekk kif għedna qabel, l-Inter dalwaqt jibdew l-impenni tagħhom jerġgħu fiċ-Champions League. Mela hemmhekk il-Juventus ħajkollhom vantaġġ mill-aspett fiżiku u psikoloġiku u forsi l-Inter biex jiffukaw fuq iċ-Champions League jistgħu wkoll ifallu xi logħbiet fil-kampjonat. Allura bid-draw Allegri jaf li ħajibqa' imwaħħal mal-Inter. Jekk jitlef, id-distak ħajkber ħafna, kif qal sieħbi tal-Inter. Allura naħseb li draw Allegri bid-draw jkun kuntent minn din logħba. L-importanti li ma joħroġ tellif, ħalli number one anke l-moral il-fatt li ġi draw mal-Inter mhijiex daqqa ħażina. Tu jibqa' viċin kemm jista' jkun il-quċċetta tal-klassifika u ovvjament imbagħad jittama li l-Inter jibdew jiżolqu biex ikun jista' it-tim tiegħu jieħu vantaġġ mis-sitwazzjoni u jaqbiżhom fil-quċċetta tal-klassifika. Grazzi Roberto De Briccata, aġġornamenti. Premier League Wolves xejn Manchester United 2 u United kellhom ukoll 2 gols imħassra. Premier League Darts Michael Smith jirbaħ kontra Michael van Gerwen 6-5 u l-fenomenu l-ġdid ta' darts Luke Littler bħalissa qiegħed jirbaħ 5-2 kontra ċ-champion tad-dinja Luke Humphries dik li hija l-aħħar kwart tal-finali. Mela, qabel ma nkomplu diskussjoni mal-mistednin tagħna, Joseph Magri daħal jitlubni biex jagħmel intervent fuq il-programm tal-lejla u l-intervent nagħmlulek billi nsaqsek id-domanda. Intom bħala Milan li bħalissa din it-tielet kemm xejn maqtugħin mill-rivali tagħkom għax fil-fatt Inter għandhom 54, Juve 53 u Milan 46. Blima mentalità se tkunu qegħdin taraw il-logħba bħala spettaturi neutrali. Bot ovvjament nagħti ċans il-Sur Roberto Chiappa jirrispondu. L-ewwel qed insellem is-semmija kollha l-Chris, il-Roberto u il-Roberto u grazzi lilek Solitur tal-li oġbok iddaħħalni. Mela ovvjament aħna qegħdin nittamaw jew għal draw għaliex jekk il-ġixtimijiet jiġu draw u aħna nerbħu mal-Frosinone nemmen li noqorbu iktar lejn il-leaders ta' qudiem Inter Juventus. Però jekk ikolli nagħżel li jirbaħ xi ħadd, jiena ovvjament ħajlabu Inter Juventus li huma ġiex rivali tal-Milan, ġifieri jekk ikun hemm possibilità li jitilfu tnejn naħseb dik il-possibilità, però ovvjament mhijiex ħadkun. Però jekk ikonna nażu naħseb bħala supporters min jirbaħ, nemmen il-aħjar għalina huwa f'dan l-istat illi jirbħu il-Juventus. Tgħidli għaliex. Mela, jekk Juventus jerbħu u Milan jerbħu wkoll, ħajibqa' kollox l-istess, jekk m'iniex sejjer żball 6 punti. 7 punti. Jekk u wkoll mimma l-Inter niġu xi 5 punti, ġifieri dak huwa illi jaqbel li jenna
li jenna bħala Milanisti. Pero naħseb id-draw nemmen li tkun aħjar għaliex ovvjament il-ġixtimijiet ta' qoddim jitilfu il-punti u aħna noqorbu iktar lejn l-ewwel post. Tal-kemm nemmen li bil-punti li klifna dal-istaġun nemmen li ħajkunu ferm diffiċli biex nirkuprawhom. Inter Juventus, Inter ovvjament ma tisqal kemm opinjoni tiegħi kien hemm momenti li kienu favoriti anka mill-referees tal-Italja, però ma tista' tneħħilhom l-ebda mertu għal mod kif qed jilagħbu, però tajjeb illi ngħidu wkoll illi ħaġa li tinkazzani u jista' jkun il-ħabib tagħna Roberto Ciapaqui u ġibni fuqha illi għadek issib Juventini illi jgħidu kontra Allegri li ma naqbel magħha xejn u ħanejlek għaliex. Mela dan huwa bniedem milli mhux biss bħal Juventus is-sena l-oħra ġew naqsulhom il-punti għal darbtejn, din is-sena kulħadd qal li m'għamlux it-transfer market kbir u qegħdin jagħtu sfida tajba għall kampjonat. Jiġifieri din kurzità illi ħannistaqsi eżattament mela number 1 jekk il-Juventus ineħħu l-Allegri min jista' jkun li għandhom f'moħħhom u wara kollox illi bit-tim li għandu qed iġġed il-kampjonat ma naħsibx li għandu tkun ir-raġuni li jitkaċċa minn postu. Jien għandi isem kieku eventwalment li jista' jiffittja għal bank ta' Juventus u mhux jisem minn dawn li qed jissemmaw ħafna. Nassumu li ċertu coach biżlu milli jikkoċ timijiet nazzjonali wara li jkun rebaħ fuq li rebaħ. Qed nirreferi għal Didier Deschamps. Roberto. Mela, ħawwi ġibir l-Joseph mal-ewwel. Jiena waħda mill-mistoqsijiet li qed tagħmel bħalissa hija nistaqsi lil kull Juventin jaqbel ma jaqbilx mi jista' jibgħatu li mhix problema. Min kien ħajkun dak il-coach minn flok Allegri li bħal mettinti bil-istaġun li kellna s-sena l-oħra ups and downs u it-taħarta. Liema coach kien se jkun li jerġa' jiġbor it-tim wara spalleħ u jitellaw fil-qoċċata tal-klassifika ftit punt taħt l-Inter biex li dal-kampjonat. Ma naħsibx li kien ħajkun hemm coach ieħor li jagħmel din ix-xi ħaġa li jagħmel Allegri, tgħidli tfaħru daqshekk. Jiena il-xogħol li jagħmel Allegri forsi ma ħafna nies ma jidhirx li jagħmel xi xogħol kbir, però jiena hija huwa l-moħħ wara dan is-suċċess li qed iġibu u huwa suċċess li qed iġibu l-Juventus. Jiena ħawwix bek fuq xi ħaġa naħseb illi għalkemm naqbel miegħek, però ma naqbilx f'dil ħaġa meta tgħid li mhux jagħmel xi biċċa xogħol kbira x'inha li bit-tim li għandu li qed jiċċellem. Bħalissa qed jagħmel naħseb l-aħjar biċċa xogħol li qed jagħmel għalija jien. Irnexxielu mis-sena l-oħra qaqqad spoljatojo, qaqqad it-tim kien imkisser is-sena l-oħra kull Juventin jaf li t-tim kien kważi sfaxxat. Vlahovic kien hemm Lajta li Vlahovic irid titlaq. Lajta li anki Chiesa irid titlaq ukoll. U da fis-sajf naħseb għamel homework tajjeb, irnexxielu jerġa' jaqqad it-tim, qaqqad teamwork, qaqqad spoljatojo u deru mill-bidu ta' season s'issa il-Juventus qegħdin avolja m'għandhom skwadra ampja bħal m'għandhom l-Inter li huma attrezzati żgur iktar mill-Juventus, però xorta qegħdin iżommu l-pass magħhom. Jiġifieri from day one qed li Allegri huwa coach li jista' jmexxi l-Juventus, dan ma ninsewx li bit-tim li kellu wassalna final Champions League darbtejn, vera sfortunatament tlifnihom, però ma kien hemm l-ebda coach li jagħmel dak li jagħmel Allegri s'issa. Jien fil-fema tiegħi. Issa bħal met ngħidu, da ħafna Juventini żgur mhux ħajaqblu miegħi, ħafna nies forsi ma jaqblux miegħi, però jiena lejha u għandi jibqa' fit-tmexxija tal-Juventus. Ikun xi jkun it-tmiem tal-kampjonat. Mela, Krist ukoll kellu risposta l-Joseph fuq wieħed mill-messaġġi li bat fit-tieni parti tal-programm. Jiena ma nistax nifhem x'irid jgħid bih. Għax inti qed issemmi ta' Bastoni ma naħsibx li kien episodju kontra l-Milan li ġara. Le, ma le f'mani. Ippermetti li waħda, mniex qed ngħidlek li kien episodju kontra l-Milan, ovvjament
mhux għax kien kontra minnhom, però l-fatt jibqa' li kollha kemm aħna nafu u Chris naħseb għandek età ikbar minni biex tifhem illi meta inti ma jkollokx il-ballun f'idejk u tagħti daqqa ta' minkep il-plejer avversarju, suppost dik għandha tkun ħamra diretta. Alright, inti qed issemmi episodju wieħed. Mela, semmi li il-handsball ta' Pulisic mal-Genova għalfejn ma safrux. Irrispondini. Billi, skużan, li kattajt li kien handsball inti għandek żball. Il-varratu iktar, Jien għandi l-iżball. Il-varratu iktar minn darbtejn. Il-varratu iktar minn darbtejn u konferma. Mela ħanuża l-istess klim tiegħek. Ħadd minnhom maraħ. Mela ħanuża l-istess klim tiegħek. Mal-Verona l-varratu u ma tatux. Mela l-għu ma kienx. Il-varratu. Ma natux il-var. Ma natux l-episodju l-var. U il-referi u Mbirikalla ma kienx fawl. Tajjeb, għalek wasal fista tajb il-futbol tajjeb. Il-referi, inti smajtom, inti tant għandek għall-Inter. Li taqbad u t-spara l-affarijiet bladdu. U t-spara l-affarijiet, għednejdu l-fatti kif Mela ħarajlek jiena. Inti smajta il-diskors li qal il-referi l-kamra tal-var. Rajtux qal, smajtux qal. Għallom jiena il-plejer, rajtu waqqa mal-art, għaxran inħares leħ, reġan tefa u jiena ħattu li għet jitnejek bija. Ġifiri il-referi għet jaqbes għall-Inter, tajjeb u isma ġejna tajjeb. Il-referi għet jaqbes għall-Inter. Il-referi għet jinterpreta. Bħalma il-referi interpreta u l-kamra tal-var interpretat. Li mux handsball ta' Pulisic, mela fej jaqbel lilkom jinterpreta. Fej jaqbel lilkom, fej ma jaqbelx lilkom ma jinterpretax. Bej handsball u daqqa ta' ħatta indifferenza kbira, Krista. Għankompli naqra apparti di. Mela ħan semmi l-arrit tidħol fil-diskussjoni ħankompli nitkelmu. Għadha kif għatlu li Roberto għanti ċappa. Sewa għatlu għax Allegri tajjeb, sewa u l-pozizjoni li għedin, mela inti għattammetti il-falliment li għattamlu intom. Ħanajlek għalfejn. Mela daw mamlux merkato. Sewa għax kull ma ġabu l-Webis. Intom ġibtu Sportiello, ġibtu l-Gabba issa, ġibtu l-Loftus-Cheek, il-Reindeers, il-Muzak, il-Pulisic, Ċikuweze, Okafor, u Ljovic, u għedin warajom. Jiena mux għetnajlek sal-aħħar tal-istaġun, taf tiħtu l-lik. Għaxem maħtom, jiena ma naħtakom għat. Pero, bid-diskors tijak, li għadek kifat, għadek kem il-sigillajt inti sissa il-falliment li għattamlu intom. Għamiltu, il-faqtu dak il-flus kolla, u laqqas biss intom kapaċi iżommu l-pass tal-Juventus. Mela, għax t-devjaw mis-suġġett. Definitivament, aħna naħseb illi klifna il-punti aħna stess. Ma għax kliftu għam il-punti. Pero mbatt taf xin il-differenza, Chris? Illi m'għandniex 400 miljon dejn aħna ħabib ta' bħal ħaddieħor. Issa billi taqbes fuq id-dejn. X'għandax taqsam? Il-Juventus u l-Inter kważi għandhom l-istess dejn. Għaliex qed tajjarlilna bid-dejn u l-Juventus m'intix tajjarhom bid-dejn. Għax għandek għalina. T-devjaw mis-suġġett. Kemmen il-sulġun rigward tal-deċizjonijiet arbitrali. ħaġa għadha kol maħanajt, ma l-ġemma l-oħra ħna tkeċċamilek fuq daħla kera li jien personalment kienet pastazata sewa ma kellux jagħmilha, però aħna kellna żewġ każijiet simili kontra l-Atalanta u Sassuolo kontra Sassuolo fuq plejers tal-Juventus, imma referi ddeċidi jiġbed linji differenti minn kif mexa għamilek nhar il-ħadd. Imma anke d-deċida ma tas kontra Salernitana, id-deċida li l-gatti ma jkeċċeħx ukoll. Tittajt kollox irridu ngħidu, kull jaqbellilna biss. Jekk toqgħod tara l-lob mill-lat arbitrali tista' taqbad bħal mettinti l-ewwel ma tarax il-futbol. Deċiżjonijiet. Jiena ħanajlek, jien għandi għal Joseph għandi 45 sena. Jiena bħalma għal Joseph għandi 45 sena u rajt minn kollox sissa minn kollox rajt. Imma meta kellna żmien tan-98 ta' Ronaldo, ta' 5 maġġor kollha nsemmihom ta' jiena ma nistħix. Dik hija parti mill-istorja tal-Inter. Imma meta jiġu l-Interisti u jqogħdu jgħidu għax ma tarawx il-futbol tarawx. Jekk m'hemmx fiduċja, tarawx. Għax illum jew għada, meta inti taqbad il-miżien, impossibbli li tim wieħed biss dejjem kollox favorih. Għanu spunt minn dak li tgħidu intom, u nġabdu għandha konsensassikom jiena. L-isqu Roberto. Mela, Maresca se jkun qiegħed imexxi l-logħba ta' nhar il-ħadd
ir-rati fuq il-VAR. Kuntenti bl-għażla? Onestament di oħra, Stantonello, dina pratikament nistgħu noħolqu polemika oħra fuq din. Da suppost kellu jirrefja Orsato jekk ma sejjer żball u għaxi ir-raġuni nafuha. Orsato ma kienx semmima, bej Maresca kienet u Doveri. Jiena ma nafx, forsi il-kolleġini l-aħħalli kelli suppost kellu jirrefja Orsato, imma minħabba l-każ li kellu ta' Pjanic. Bej Maresca u Doveri kienet mill-ewwel. Ifimni, jirrafja minni, jiena fl-axar mill-axar, jirrafja minni jirrafja nispera li għal darba Juventus Inter, jew Inter Juventus ħaħa poġijak, tispiċċa fil-paċi. Minajr ma għax niddubda kien xem Inter Juve u Juve Inter li spiċċat fis-slim. Għandu dubbi tiegħi jiena. Yes. Jien ħiex id-dinaj, jiena knemmen fil-filosofija li inkellek toqgħod bis-suspetti tarax futbol, jien laqqas biss nagħti każ minn se jkun ir-referi. Inti taf kellimna fiċ-ċett għax aħna nitkellmu, semmew l-episodju għax kontek inqallu dejjem inti għax imbrekits dejjem b'xi ħaġa kontra l-Inter ma jiena naħliflek fuq liedi li laqqas biss qed nagħti każ. Jien dejjem nemmen jekk inti l-aqwa tim titterbaħ. Issa mbagħad hekk ikun hemm affarijiet klamorużi u mbagħad dik storja oħra ma nemminx li kif qed jippruvaw ipenġuha hemm dawn l-episodji klamorużi li qed jitfgħu il-lik lejn naħa jew lejn oħra, jien ma nemminx fiha. Imma sa dan it-tant l-avversarji diġà qed jibdew anki fuq il-medja soċjali marotta lejk u mhux marotta lejk. L-avversarji x'għandhom tirrispondini inti din. L-avversarji meta qegħdin warajk. Mhix jippruvaw jagħmlu minn kollox biex jitfgħulek il-pressure u jaraw x'inventaw. L-avversarji jien għandihom pari. Iħarsu f'darhom. Għax bħal-Milan nefqu dawk il-flus kollha, alright? U jiena lejja s'issa falliment ġarqalgħu miċ-Champions League, spiċċaw fil-Europa League. Falliment, u joqgħodu x'jiġu jgħiduli lili għax ġew għax grupp diffiċli u grupp tal-mewt. Falliment. Jekk inti titkellem ta' raġel, falliment s'issa. Jien nerġa' ngħidlek jistgħu jieħdu l-lik. Ma nistax ngħidlek li jiena huma maqtuin mill-tiġrija tal-lik, però għall-flus li nefqu mhux qegħdin hemm bir-rispett kollu. Il-Juventus biex jgħid Allegri ramalhom tim biex jgħid. Però minuta waħda ħanispjega, jien ma naqbilx blek li kien falliment u tina ċans ħanispjega għal xiex. Mela, l-ewwel net jekk toqgħod tara fiċ-Champions League ġejna l-istess punti daqs il-PSG u intlajna bil-goal difference. Jiġifieri tajna iċ-challenge. Ma tistax tikkumpara kif ġew Milan u Inter għax l-Inter ma ġewx xi grupp illi tgħid kien wieħed mill-aktar gruppijiet diffiċli. Xorta ma kellhomx kien aċċettabbli fil-grupp l-Inter. Le, ma kellhomx grupp diffiċli daqs il-Milan, però mbagħad trid tara ħaġa oħra mhux bek tgħid falliment, però jiena għalija illi ngħid il-Milan il-problema li kien hemm 25 injury, l-injuries ma jgħinux. Dik il-problema li kien hemm, ma tistax tgħid li transfer market kien falliment għax Pulisic sab ixibha kemm il-darba, Loftus-Cheek sab ixibha kemm il-darba. Jiġifieri. Jiena naqbel miegħek. Meta inti tixxi players bħal Loftus-Cheek li taf li huwa injury prone. X'sa tistenna? Stenna waħda fl-Italja, l-injuries naqsulu ħafna. Iġu ngħidu l-verità u qed tilab u tisib ixibha kemm il-darba. Però l-fatt Chris huwa illi jekk inti kulħadd naħseb jifhem illi l-lik Ingliż huwa iktar superjuri mill-lik Taljan. Jiena rispondini din. It-tobba li għandhom il-Milan. Jiena inti forsi żgħir, jiena niftakar iż-żmien Galjani jiftaħar bil-Milan Lab. Ma nafx hekk ġieli smajt bih. Tal-Milan ekku. Il-Milan Lab. Galjani dak iż-żmien kien jiftaħar li għandhom l-iktar ċentru li huwa futuristiku li kien hawn fid-dinja, mhux fil-Italja biss. U jiena naħseb li tagħkom jiġifieri riżultati biex id-diskors ikun sew. Wara il-famuż Milan Lab, jiġifieri erbaħtu Champions League darbtejn, waħda mal-Liverpool u l-oħra bħalissa ma nistax niġi fiha ma' min erbaħ. Ma' min? Juventus fil-klieta. Le, mhux mal-Juventus, dik qabel. Erbaħtu waħda mal Mela, naħseb il-final. Le tagħhom riżultati għax telgħu ġiex finals infila żgur mal-Liverpool. Sewwa, issa waħda telfuha waħda rebħuha. Jiġifieri immissa ġara.
inti meta tingaġġa u meta tiġġib u toħloq l-istaff, daw l-affarijiet toħodhom dejjem in consideration. Per eżempju, aħna meta telaq Conte, aħna l-ikbar xokk li ħadna meta talaq il-preparatur atletiku u mar Real Madrid reġa'. Tawa? Iġveri aħna kien xokk. Fil-fatt fl-ewwel season ta' Inzaghi kellna ħafna injuries meta ħadu l-Milan il-lig. Iġveri da meta tnajdu sillu l-akkwisti hemm pakkett kollu. Ma tix tħares lejn il-coach u l-players biss. Iġveri tajli x'qed tipprova tgħidli. Jekk hemm dawn l-injuries kollha, sinjali hemm xi ħaġa ħażina fil-proċess. Issa, jekkux il-preparatur atletiku, jekkux it-tabib li jekk suppost plejer qed idum 15 barra tidum 3 ġimgħat. Xi ħaġa hemm. Mela, wasalna biex nagħlqu Joseph se jkollna ukoll fil-fatt kelli nitfi ukoll xi mikrofon għax wasalna biex nagħlqu il-ħin tal-10:30 huwa dana mela messaġġ finali mingħand iż-żewġ Robertijiet u minant Chris bħala ħanejdlok il-protagonisti tal-logħba tal-Juve qabel ma nagħlaq jiena u qabel ma nagħmel il-kummenti finali jiena. Ħajibda Roberto De Brincat, Chris Roberto Chiappa u mbagħad nagħlaq jiena. Jiena biex forsi Messaġġ għall-parti ta' rispettività tat-tim li żommu miegħu f'dan il-każ. biex inwieġeb mill-ħafna kummenti li saru issa ovvjament minn sħabi dwar Allegri u mhux Allegri u x'inhu jagħmel dis-sena bla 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 bla. Naħseb ħadd ma semma li differenza mill-istaġun li għadda hija li dis-sena hemm Giuntoli. U Giuntoli huwa bniedem li jagħmel differenza kbira bħalma fl-aħħar mill-aħħar għamel Marotta kemm meta kien mal-Juventus u kemm issa li qed mal-Inter. Ġifieri ma ninsewx li bniedem bħal Giuntoli ovvjament ħalla l-impatt tiegħu fl-organu soċjetarju tal-Juventus u anka fil-mod kif Allegri jagħmel xogħlu u jagħmel xogħlu fid-dressing room. Ovvjament jiena min-naħa tiegħi nispera li l-Juventus ituni rigal tal-birthday u ovvjament joħorġu b'riżultat pożittiv, naf li mhux ħadd tkun logħba faċli. Kif qedtilkom qed nistenna li ħadd tkun logħba kemm xejn tedjanti speċjalment minn naħa tal-Juventus. Però ovvjament il-futbol huwa tont, kollox jista' jiġri bħala supporter Juventin kif qed nittama l-Juventus jiksbu riżultat pożittiv, però fl-aħħar mill-aħħar ovvjament nistennew naraw x'ħajkun l-eżitu ta' dan il-big match tas-serja ta' nhar il-Ħadd. Jiena dejjem nitlob li naraw logħba spettaklu. Għalkemm jista' jkun li l-logħba ma tkunx miftuħa ħafna, ma jkun hemmx ħafna ċansijiet. Jiena nħobb il-futbol Taljan għax bħalma jgħidu, il-futbol Taljan qisu logħba ċess. Semmija Roberto qabel. Jiena dik toġobni ħafna fejn nara id-dwelli mal-linja fil-midfield għalkemm jista' jkun li tiġi 0-0 u l-logħba tkun xort toġbitni. Però tintendi, is-supporter dak li jħobb il-ħafna goals u jħobb il-ħafna azzjonijiet mhux se toġbu żgur. Però jiena dik nitlob jalla ma jkun hemm episodji biex ma nqogħdux ħafna diskussjonijiet u ħafna noqogħdu ndaħlu ħafna dubji u minnu l-aqwa tim jerbaħ. Jien anki jekk il-Juventus ikunu superjuri, imbaxxi rasi u ngħidulhom proset. Ma noqgħodx nipprova nikkranfa mal-ħġieġ bħalma jagħmel ħadd ieħor u joqgħod jgħid għax intom ma xek, għax intom ma xek. Le, erbaħtuli, kontu aħjar minni, proset. Mela issa sta għalija li jiena rrid nerġa' bħalma jgħidu fil-gwerra niġbor ir-ranks tiegħi u nerġa' noħroġ għall-attakk. Roberto Chiappa? Naqbel ħafna mal-kommenti li qalu sħabija u Roberto De Brincat u Chris ukoll. Jalla naraw, nispera naraw logħba sabiħa, però bħalma qal sieħbi Roberto, il-logħba tal-Allegri hija dik li, jiġifieri ħankunu contained żgur, jiġifieri mhux niftħu dak li nagħtu l-ispazji lill-Inter li attakkaw. Jalla ma jkunx hemm affarijiet li polemiki arbitrali. U nispera naraw logħba sabiħa u fl-aħħar mill-aħħar ta' supporter Juventin jalla nġibu riżultat pożittiv u bejn nibqgħu bit-taqtija sal-aħħar bejn Inter u Juve
u ma naqtax anki l-Milan ukoll jiġifieri kapaċi jidħol fit-taqtija wkoll jkun kampjonat sabiħ. U bejn forsi wara dan iż-żmien kollu ta' delużjonijiet il-Juventus jerġgħu jirritornaw għal xi rebħ. Ma ninsewx ukoll li qegħdin fil-Koppa Italja fis-semifinal tal-Koppa Italja. Fl-aħħar mill-aħħar nispera li naraw logħba sabiħa u grazzi ħafna tal-istedina Tony. Mela, jiena qabel ma nagħlaq il-programm, kull ma se nagħmel huwa appell wieħed u nispera li jkun ċar ma' kulħadd. Magħkom is-segwaċi tal-Kamra Sportiva. Jiġri x'jiġri il-ħadd fil-għaxija ejjew għall-programm Mixzone, ejjew ifirħu minn irid jinki għax ovvjament la qegħdin hemm jiena u Mark rridu naċċettaw il-kritika, imma se nkun ċar, nuru rispett. Maħniex sa nittolleraw tajjir lejn il-YouTubers jew kummenti it-tipo aqtaħħa Mark ħan nisimha l-ieħor jew aqtaħħa Antonello ħan nisma' l-ieħor. Nuru rispett. Dak huwa l-appell tiegħi għall-logħba ta' nhar il-Ħadd. Sew naħa sew ikirbu l-Inter u sew ikirbu l-Juventus. Maħniex sa naċċettaw kummenti bħalma kien hemm is-sena l-oħra taħħa Mark ħan nisimgħu lil u bdew ġejjin l-aġġettivi. Għaliex mill-ewwel ħan ibbenjaw. Qed inkunu ċari u tondi. U qed ikolli nagħmel dan l-appell għax naf li hija logħba taħraq. Ejjew nistidnukom biex il-ħadd fil-11 issegwuna fuq Mixzone, imma ġibu rispett lil min qed jagħmel il-programm. Sew lili kif ukoll lill-YouTuber tal-Juventus Mark. U mill-bqija nisperaw li naraw logħba illi verament tkun ta' reklam tajjeb għall-futbol Taljan u ma narawx is-soltu polemiċi u kwistjonijiet illi hija magħrufa għalija Inter Juventus. Biss anke jekk ikun hemm, ħanerġa' nagħmel enfasi finali, nuru rispett lejn il-YouTubers meta niġu biex nikkummentaw il-post match fuq Mixzone. Grazzi lill-mistednin li kellna llejla, grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Catalan Game Breaker u Your Beauty Essence. Ġitkom biex tużaw is-servizzi ta' dawn il-stabilimenti li xkun direttament tkun qed tgħinu lilna l-Kamra Sportiva nkomplu ntellaw iżjed kontenut interessanti. Infakkarkom ukoll li minn hawn ftit oħra dal-programm ser ikun fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tistgħux tidħlu hemmhekk tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn u kontenut illi qed nippreparaw ta' kuljum tista' tgħid. Il-programm li jmiss ser ikun għada fis-sitta ma' Lorjana Brinkat, il-programm il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ukoll ħanaraw naqax il-programm li ser ikollna fil-ġimgħa li jmiss. Nfakkarkom illi il-post match ta' Inter Juventus se toħroġ live wara l-logħba u nerġa' nagħmel appell finali. Nġibu rispett lill-YouTubers. M'għandniex ħanittolleraw kliem dispreġġattiv u tajjir lejja jew lejn Mark għax inkella se nibbenjaw mill-ewwel. U fuq dan il-ħsieb nawguralkom il-lejl tajjeb, bottaw risposta l-ġimgħa d-dieħla jirritorna fil-ħin tas-soltu ta' 8:30 fejn se nitkellmu fuq it-tazzi Ewropej, imma fuq hekk se nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla. Il-lejl tajjeb u nuħsib. Bottaw risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.